Matul is-sena tal-pandemija, il-kumpanija tal-farmaceutika Baxter f'Malta ħatkun qed tkabbar l-operat tagħha bi 30%. Dan wara li mhux biss irnexxiela tlest investiment ta' espansjoni ta' 20% tal-produzzjoni tagħha, imma permezz ta' investiment mill-Malta Enterprise, l-operat tal-kumpanija se jkompli jikber b'10% li jfisser żieda ta' madwar 50 impjieg ieħor. Il-kumpanija Baxter li taħdem f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 30 sena tħaddem ma' 600 ħaddiem kemm fil-manifattura kif ukoll fir-riċerka u fl-iżvilupp. Id-direttur maniġerjali ta' Baxter, Brian Tabone, spjega li l-għajnuna mill-gvern kienet importanti ħafna sabiex l-effiċjenza tal-operat ta' din il-kumpanija jkompli jitjieb. L-għajnuna dejjem importanti kemm biex aħna nkunu aġli f'dak li qegħdin nippreparaw, kif ukoll biex l-operat nimprovjaw l-effiċjenza tiegħu, fl-istess ħin biex ukoll insibu u nisviluppaw il-ħaddiema. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, tenna l-impennu l-ħidma sabiex dan is-settur ikompli miexi l-qoddim. Dan iż-żmien huwa kruċjali li kumpaniji tal-manifattura jsibu l-assistenza tal-gvern, jsibu l-assistenza tal-Malta Enterprise sabiex ikunu jistgħu jespandu u jżidu l-impjiegi. U l-assistenza li nagħtu hija kemm fi training grants għal ħaddiema imma anke wkoll għal espansjoni fil-makkinarju. Il-Ministru għall-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli semmet l-importanza ta' investimenti simili fil-qasam farmaceutiku hekk kif jikkontribwixxu bisħieħ fl-ekonomija ta' pajjiżna. Dr. Dalli spjegat li dan l-investiment huwa riżultat tal-politika ta' dan il-gvern għaliex apparti li tisostni l-industrija ta' għada irid jaċċerta ruħu li jagħti l-appoġġ kollu meħtieġ lill-intrapriża eżistenti. Qegħdin naraw kumpanija li espandit l-operat tagħha b'20% imma ma waqfitx hemm qed tara li tkompli tespandi l-operat tagħha b'10% oħra li jfissru 50 impjieg ġdid.